Rapport ieħor tal-Awditur Ġenerali li juri nuqqasijiet serji tal-Gvern. B'kollox 22 investigazzjoni dwar l-operat ta' diversi ministeri, dipartimenti u entitajiet tal-Gvern, kif ukoll analiżi tar-rapport finanzjarju għas-sena 2017. Mir-rapport tal-NAO ħareġ ċar illi fost l-oħrajn kien hemm informazzjoni insuffiċjenti dwar l-infiq tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. L-Uffiċċju tal-Awditur ma setax jikseb informazzjoni sħiħa u komprensiva verifika ta' 28 miljun euro li ntefqu f'6 xhur biss fuq il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea bejn Jannar u Ġunju tal-2017. Fil-verifika, l-NAO qal li ma setax jikseb aċċess għal files tad-dipartimenti kollha dwar l-infiq fuq diversi aspetti tal-Presidenza, filwaqt li ma sab ebda traċċa ta' verifika għal ħlasijiet tal-Bank Ċentrali lil fornituri tas-servizz. L-Awditur jixel ukoll bozza ħamra fuq il-Kunsill Malti għall-Arti. Dan hekk kif dawn l-aħħar sentejn il-Kunsill tal-Arti naqas milli jipprepara ir-rapport finanzjarju. Ir-riżulta wkoll li ma hemmx kontroll adekwat biex jassigura li d-dħul li għandu jinġabar minn din l-entità qiegħed ikun verament miġbur. Ġie notat ukoll li ammont konsiderevoli ta' xiri kien qiegħed isir permezz direct orders mill-istess Kunsill. Skont ir-rapport tal-NAO, id-dekjarazzjonijiet finanzjarji għall-2016 u l-2017 li għaddew 6 ġimgħat wara tmiem is-sena finanzjarja kienu għadhom mhumiex disponibbli sa Lulju ta' din is-sena. Dan qed ifixkel l-għanijiet tal-verifika tal-NAO. Min verifika tal-proċessi relatati ma' studenti barranin li jkomplu l-istudji tagħhom fl-Università ta' Malta, ħareġ li kien hemm nuqqas ta' kontrolli interni, primarjament minħabba dokumentazzjoni frammentata li kienet qed tinżamm. F'analiżi fuq l-ispiża għas-servizzi offruti mill-Ministeru ta' Għawdex li l-anzjani u persuni għawċin b'diżabilità ġew identifikati nuqqasijiet fil-kontrolli interni, fis-sekwenza ta' transazzjonijiet kif ukoll fil-monitoraġġ. Ġie nnotat li l-infurzar fuq il-ġbir tal-eko kontribuzzjoni ma kienx wieħed sodisfaċenti. Nuqqas ta' audit reel ta' transazzjonijiet flimkien ma' element ta' ġudizzju suġġettiv kienu nnotati fil-lotterija tal-irċevuti fiskali li tinżamm kull xahar mid-Dipartiment tal-Lottu Pubbliku. Instab ukoll li l-Orkestra Filarmonika Maltija kienet qiegħda tuża credit card mingħajr l-awtorizzazzjoni neċessarja, filwaqt li parti mill-ispejjeż imħallsa mill-istess credit card ma kinux sostanzjati b'dokumentazzjonijiet adekwati. Diversi nuqqasijiet ta' kontroll ġew innotati wkoll fl-immaniġġjar tal-istok ta' mediċini u materjal kirurġiku fl-Isptar Monte Carmeli, fosthom li ma kienx hemm traċċa fir-rigward tal-mediċini li qed jiġu mqasma lill-pazjenti.